Iva għad-divorzju, Iva għaz-żwieġ. Dan huwa l-slogan uffiċjali tal-Moviment IVA. L-istampa ta' żewġ koppji u tifel fin-nofs u ieħor fuq spallejn missieru b'mod viżiv juri l-ideoloġija ta' dan il-moviment. Koppja li żwieġ tagħha jkun sfaxxa ma tisfaxxalhomx ħajjithom ukoll. Fil-waqt li jibqa' l-obbligu li jieħdu ħsieb l-ulied iżda jkunu jistgħu jirregolaw ulied li ħarġu mir-rabti ġodda. Iċ-chairperson tal-Moviment tisħaq li d-divorzju għandu jingħata biss meta koppja tkun qattet 4 snin mill-aħħar ħamsa separata. Id-divorzju ma jipperikolax iż-żwieġ għax id-divorzju jidħol biss jekk għandek tkissir diġà fil-familja. Fejn m'għandekx tkissir, m'għandekx problema għax in-nies mhumiex ħajdivorzjaw jekk huma kuntenti flimkien. Id-deputat nazzjonalista Ġifri Pulicin Orlando qal li l-Prim Ministru mpenja ruħu sabiex jagħmel referendum sal-aħħar ta' din is-sena. Qal ukoll li skont sħarriġ li qed isir l-opinjoni pubblika qed taċċetta l-idea ta' divorzju meta jkun spjegat li dan japplika biss għal dawk iż-żwiġijiet li tkissru b'mod irrevokabbli.